Ma riżultaw ebda provi brabta mal-allegazzjonijiet li għamlet Daphne Caruana Galizia fejn fil-lejl tal-20 ta' April allegat li sit il-Bank Pilatus Ali Sadir klandestinament ħareġ b'żewġ bagalji tqal bi kwantità kbira ta' dokumenti li kellhom x'jaqsmu mal-każ Grant. Dan ħareġ mill-inkjesta maġisterjali dwar il-kumpanija Grant li kienet mitluba mill-Prim Ministru Joseph Muscat stess, ħalli bekk ikunu stabbiliti l-fatti. Minn filmati meħuda mill-kameras tas-sigurtà, jirriżulta li dakinhar li Caruana Galizia ħarġet l-istorja fuq Grant. Ali Sadir kien ilu fil-Bank Pilatus f'Taxbix għal 8 sigħat u nofs sħaħ, jiġifieri minn qabel ma nħarġet l-istorja tal-blogger fejn dan intlemaħ jidħol fil-bank għal ħabta tas-sija neqsin kwart tal-ħamis wara nofsinhar u ma ħareġ minn bib il-barra sad-9 kwart ta' filgħaxija. L-inkjesta qalet li l-filmati urew lil Sadir jidħol fil-boardroom madankollu ħalla l-bagalju warajh mal-ġemp fejn minnhom der joħroġ tablet, telefon ċellulari, karti kif ukoll xi stationery. Mill-filmati tas-sigurtà ħareġ li tul il-ħin kollu li Ali Sadir qatta ġol bank f'Taxbix. Deru diversi impjegati deħlejn u ħerġin l-aktar fosthom Claudence Sant Fournier. Apparti l-imsemmija impjegata, mill-inkjesta rriżultaw wkoll li kmin il-ħamis filgħaxija għal ħabta tas-7:09 neqsin 6 minuti der jidħol ġol bank ċert Louis Philippe Rivera fejn dan ħalla karta lil Ali Sadir li der jitfaħħa fil-ġemp u bil-kemm ta' kasa. Madankollu qabel ma ħareġ mill-bank għal ħabta tad-9 kwarta filgħaxija, Sadir reġa' daħħal ġol bagalja it-tablet u l-karti li kien ħareġ qabel, kif ukoll dik il-karta li der li taħ Rivera fejn wara dan għalaq kollox u ħareġ il-barra. Fil-konklużjoni tiegħu, il-maġistrat qal li minn dawn il-filmati ma ġietx pruvata l-allegazzjoni ta' Caruana Galizia li Ali Sadir ħareġ mod klandestin kwantità kbira ta' dokumenti li kellhom x'jaqsmu mal-allegazzjoni.